F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta ċertezza u stabilta ftit wara li tħabbar il-budget għas-sena d-dieħla, tkellem ukoll id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn u l-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana. It-tnejn huma nnutaw kif il-miżuri li ħabbar il-Gvern it-tnejn filgħaxija joqtu lil kulħadd u żgur li se jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn qal il-budget għas-sena d-dieħla huwa wieħed li jaħseb f'kulħadd. Dan huwa budget illi juri l-istabilità. Huwa budget illi juri kwalità ta' ħajja li ħanibqgħu ngħixu aħna u ħanżidu fuqha kemm fl-ambjent, kemm fis-saħħa, kemm fis-servizzi soċjali, kemm fl-edukazzjoni, kemm fl-infrastruttura. Imma fuq kollox dan huwa budget li importaħ minnek bħala individwu, illi importaħ minnek bħala Malti u bħala Maltija. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana għal sħab soċjali partikolarment dawk li jirrappreżentaw lil ħaddiema huma sodisfatti għal mod kif il-Gvern qed jipproteġihom f'dak li qed jagħmel u jinvesti fil-qasam tal-enerġija. Wara li qara d-diskors tal-budget, il-Ministru qal li dan kollu se jgħin lil dawk li jfirħu lanqas f'pajjiżna filwaqt li jinkludi proposti mill-manifest elettorali tal-Gvern. Se naraw ukoll il-deficit ta' dan il-Gvern sena wara l-oħra ser ikompli jinżel. Se nkunu nfaqna 600 aktar as-sena d-dieħla fil-kontijiet. Se nkunu nfaqna wkoll kważi 100 miljun sabiex nagħtu diversi sidiet tal-loli tal-ħajja fid-diversi joqsma. 700 miljun. L-ebda gvern fl-istorja qatt ma nefaq dawn it-tip ta' spejjeż f'sena waħda. Kull met ngħidu żewġ affarijiet li qed jiswewna daqstant flus. Imma xorta waħda niġu buċna minn qoddim is-sena d-dieħla u kif qed li dis-sena ġibna l-boċċa ripillik l-istess ħankunu nagħmlu s-sena d-dieħla. U dan nagħmluh imma l-ħaġa importanti waħda wkoll. Għaliex jekk hemm xi ħaġa li dan il-Gvern matul dawn is-snin bena hija l-kredibilità tiegħu fil-mod ta' kif imexxi l-finanzi u l-ekonomija.